Nilqakom għal sit podcast. Nżidu dejjem qed ikun hemm enerġija għalih, fil-fatt qed jgħidulna ħafna, fil-fatt ta' il-ħames wieħed ta' Michael Valencia, għadna kemm rajnih issa, hemm 45,000 view. Wieħed mill-qawwijin, però għadu ħadd ma laħaq illa l-għana vera, 67. Qudiemi d-darba għandi lil Johan Said, President ta' Floriana, li President li daħal President meta spiċċajt jiena qtajt mill-futbol, mhux vera, naħseb xi ħaġa kienet Johan. Niftakru jiġi man-nannu mad-dati tiegħu, għax jien kont advertising manager in-Nazzjon. Kienu iġibu l-biljetti biex nagħmlu reklami ta' kismin ma kienx hawn mobiles, television wieħed, biljetti VM kienu. Biex nagħmlu reklami fuq il-gazzetti. Imbagħad kont niddobba xi 4 biljetti għas-circus, għalija u għatfall. U hekk sirt naf, kien għadu żagħżugħ sew, ġifieri. Għadu jidher żagħżugħ, ma kont aħjar. Naħseb mhux hekk. Mhux hekk, mhux dejjem hekk. Insomma, Johan, inti Ma tix parir tipprovani, laqqas. Kif? Tipprovani ixem. Le? Xorta l-ħoss li għaddi zaħir. Le. Ifimni jiena nirringrazzja l-mulej li bqajt żgħir mit-tula, la nista' ngħid jiena żgħir bqajt żgħir. Tifhom ħammu żgħir. Mela, da lek qed ngħid niftakrek fin-negozju ma' missierek u tan-nannu naħseb kien l-ewwel. Mela, tan-nannu tiegħek. Nannu, John Said. Kien daqshekk u nofs naħseb. Insomma inti mhix mill-qosra, imma Qed minni twil. qed tkun negattiv wisq. Ma niftakru wisq twil. Jew għax inqas innara l-kulħadd twil, forsi għalhekk ukoll. Ma niftakru hekk xaru abjad, raġel sabiħ. Ġifieri razza sabiħ. Thank you. Għal business personali u ta' suċċess fil-business tiegħek. Di tiegħek issa, grazzi għalik. Mertu tiegħek. Kif tlajt iskalun tal-ħajja? Dik mistoqsija tajba li ħadd qatba milili. Tifhem? Għas kont preparata liha, Ma nippreparahom lok, ma nagħmelx dawn. Nikkonsidra li skaluni tal-ħajja, believe it or not, jiena tlajt minnu kont żgħir, kont mmur l-iskola della Sal u wkoll kelli l-unur, jew kont lucky, iżjed minn unur, naħseb jien illum, iż-żmien għallimni li jiena kont border ukoll. Border illi il-brothers, ħafna tfal li kienu tal-age tiegħi konna borders. Nordu hemm. Nordu hemm. Almuna, l-iktar ħaġa li Almuna kienu il-valuri tal-ħajja u l-iktar ħaġa importanti huwa r-rispett. Iva, ovvjament ma tonqossu koll id-disciplina u jiena nħoss li daw iż-żewġ fatturi, ir-rispett u d-disciplina, għamluni dak li jien illum. Ġifieri, forsi ma wasalx daqskemm xtaqt fil-ħajja, però jien kuntent. Yes, but jiena kuntent fejjin. You know what I mean? L-iskaluni tal-ħajja hija li ġej minn familja ta' negozju biss. Jiena bdejt naħdem ġifieri ngħin id-dadi u minn età żgħira ta' 13-year-old fis-sajf. So jiena apparti li kontent nitgħallem l-iskola, ġa kontent nitgħallem it-triq. Allura da meta allura kbirt jiena tipo barra li kelli kont fortunat li kelli l-iskola, kelli it-triq barra l-ħajja. U nemmen that's why I am who I am. Le, però għaw kultant ħafna żgħażagħ niltaqa' ma' business people li għamlu suċċess huma jgħidu li kemm tfal tiegħi ma jridux jafu. Jridux jafu bil-business tiegħi, jridu jiftħu għal rashom, jagħmlu affarijiet għal rashom. Kienu laki l-ġenituri tiegħek u naħseb laki inti li inti qed tisma' jien hemm il-business tal-familja tiegħi u jien diħel brasi għalih. Nemmen li kabbartu, tant li l-lum qed tixxerjaħ għax din is-sabiħ tiegħu. Int businessman m'għandek bżonn il-futbol bla dubju biex tgħixu biex tmexxi l-business tiegħek.
Però bil-biznis li nnexxilek tibni, kont kapaċi tixxerjaħ mal-futbol li tħobb, Eżatt. mal-klab li tħobb, ma dak li kont murtar mal-ground, Eżatt. Floriana, kont hemmhekk u meta Floriana kienu niżli l-isfel, rashom l-isfel, punt bot Iva. milli jaqgħu, Veru. daħal Johan, Yes. daħal bir-ras, għax neħħewlek l-annimali miċ-ċirklu, Uj. ma tħalt intu mbagħad. Iva. Qed tifhem? Eżatt. Daħal bir-ras u rbaħt l-ewwel tazza wara ħafna snin li Floriana kienu kważi spiċċaw. Veru. Ħasra. Veru. Għax klab li huwa wieħed mill-kbar. Jekk mhux l-ikbar, ġittini l-ikbar ħabba dak iż-żmien imwaħlin. Yes. Mbagħad ġew islima l-iktar li rebħuni u xek. Qed ngħid sew jew le. Jiena xorta panajt li l-ikbar klab huwa Floriana. Tifhem? Jilli rebħunu li qed Hija bil-fatti, tifhem? Orra mela intom rbaħtu, orrajt, musammeri fuq di żgur. Għax mi għara di ma ġiex preparatali, ma konċ Tifhem, titkellem mal-ħabib tiegħi ma' Kate, ma jgħidlek li huma l-iktar klab Ma' Keith glorious. Perry. Ma' Kate Perry. Bes ma tanġibu nejdu, ma darba nġi U preparat. m'għandix dubju li ħajajtek. Imma il-fatti huma mod ieħor. Il-Furjana huwa l-iktar klab glorious. ta' Kemm Malta. irbaħtu melejli? Ma nafx Għax eżatt. tiftakar Kull ma naf illi il-vetrini li għanna ma nix fej għodu iżjed tazzi. Tifhem xi ngħidlek għandha kif ordnajna vetrin oħra biex ikun nistgħu nagħmlu lhom iżjed spazju. Però kontu fortunati jew le, ninnejt fortunati, li kelkom fej kolkom ground, u għandkom ground, Iva. sen kelmu ftit fuqu, u koll għandkom klab, għamiltu żmien Club però house. taħt Iva. il-loġoċ biex tagħmlu laqan niftakar kien hemm il-laqat sħan ta' dak iż-żmien kont ġurnalist Yes. jien ta' Tony Grexant meta rridu jneħħuh votazzjoni kontrieħ, votazzjoni minnaw, grupp minnaw, grupp minnaw. Eżatt. Naħseb għaddejt minna intu koll. U għaddejt ukoll. Għaddejt minna intu Għaddejt koll. minna- Iġifiri mill-Furjana, il-Furjana naħseb bħal Lawċin. Lawċin jgħidu jgħam 11 sena neħxaw liex. Li l-ikbar għadu tal-Lawċi huwa Lawċi. U l-Furjana naħseb l-ikbar edewa tal-Furjaniżi huma l-Furjaniżi, ċertu Furjaniżi. Għax iġli d-dem bejnietom kien. Yes, it's true. But, Seqed ngħid? Iva. Imma jena il-fatt li jena trabbejt emmek u eħxt emmek Alla u tafa. nafum, fim? Ovvjament 14 years ago kont 14 sen iżar, illum 14 sena u għana nemmen li maturajt ħafna u meta ġini dan l-istess ċirkostanza li għadda minnu Sur Anthony Grexant tal-li għaffillu. Jena kont naf kif għandi inżom u neqpa emmek għal-ġit tal-klab. Hemm inti int ma tieħu xejn mill-Furjana. Le, jena, kun ma nieħu Tieħu gost. hija passjoni. Inti, Boots, kif erġajt tħalt lura fil-futbol? Passjoni. Tħalt lura fil-futbol, għax inti fil-verità, 11 years ago or kemilu, 12, 13. fil-verità inti mhux tlaqt għax kont imdejja mill-ħaġa li kont qed tagħmel. Le. Biex erġajt jgħat lura, sinjal li inti dak li qed tagħmel qed tuħu pjaċir tagħmlu. U rrid ngħid U li fil-ħajja dak hu l-iktar ħaġa importanti anke fin-negozju, illum m'għaddix bl-istess negozju kif dejjem trid tikber u tikber. Inti jekk in-negozju li tkun qed tagħmel, m'intix qed tuħu pjaċir tagħmlu, m'intix qed mhux jaġġu fik, it's time to move on. At this point, jien fil-futbol, jien nuħu pjaċir nagħmlu, jien nitratta il-klabb qisu wieħed mill-kumpaniji tiegħi u nagħmlu bil-passjoni. Jekk il-passjoni tispiċċali li jaf tispiċċali ma' żmien, mal-ħin, jien inħoss li għandi nitfa' fil-ġemp. Mhux ħaneqpemmek bil-fors biex neqpem, però sal-aħħar sekonda li jien ħankun president, jien I'm going to work for the club, for the good of the club, 24/7. Believe me or not. Nemnek, ħanejlek U mhux għaliex. jien biss bħala presidente, Le, nemnek. il-presidenti kollha Kollha, min qed kollha, jismana jaf x'jien ngħid. Għax ta' Roma anka viċi presidenti, per esempio, dil-ġimgħa wara 14 sena ġejt mort li ground. Ħajjalni għal vera għalli biex immur. Proset. Mort nara l-belt u Slima. Slima x'naf li huwa wieħed mill-teams tajbin li għaw bħalissa. Sissa li rajt jaxin fuq television dejjem kont insegwi.
u l-belt minħabba s-support. U il-mara tiegħi hija Slimiza, papa tagħha u l-familja ta' papa tagħha huma Stella Maris. Allura, għat ħan il-bes il-blu, għat il-bes il-blu, inti ma jħan il-bes l-aħmar u l-abjad, ħan somma l-belt. Biex, għax dili, għax ġurnalist ma tajkx kollok tejba, u ċab xinskurjaw il-slima u ċab, tu għam xinskurjaw il-belt. Sajt slima konti ma. Le, VIP. VIP. Inna ħat tal-belt, imma l-inna ħat tal-belt, fej sibt. Tifem tawni? Imma l-mara teċkex għax petna slima. Kontra u kont kollox bil-kontra, la taħtek. Iwa naħs. Ma konċ toħu ċans. Le, ma ħadgos, jina ħadgos. Isma ġabu l-furjan il-bes l-aħdar. Fil-fatt il-lum, onestament. Għax naf ħafna vertin. U this is true, jien niftakara minn żmien ġew Karwana Karin. Kien jgħid fuq it-televiġjon, ħan jgħid għax kien jgħid fuq il-programm tiegħi. L-uniku waħda li l-bes u għal-ċitta taħt. Ek kien jgħid ġew Karwana Karin. U għala li fuq il-television, fuq replay, fuq il-net. Yes, niftakara Saudi. Allura għet ma resta għandi l-Johan u għal-bes l-aħdar. Sew. Tajjeb. U l-fat kombinazzjoni anka jeni għat. Menti għal-għas president, il-president. U flassi kelli ħafna ħbib, meta kont naħdem il-nazzjon, ħafna ħbib furjanizi. Yes, veru. Tifem, barra l-bosti jek inċalizam mitmur biħet għalli għafillu li għamel ħafna ġid għal-gazzetta bħala reklami u anka l-Furjana kienu ħobbom ħafna biħna ħafna li ma insomma. Interaqna u koll. Il-fatt huwa li ximmurtem ma ġejt ħassejt ħajja ġdida. Xiex milaw. L-ewwel ħaġa u rrid insaqsijek din. Jiena qed nagħmel bħalissa mhux missjoni, ma jien iddejjaqni l-banda fil-ground, ħafna. Il-banda nħobba, imma għal-marċi tal-festa. Jindi li għoddu biex jgħidu bën il-Furjan, Santalina fil-Deferru, u San Dominku, għasna fxilu. Kanta kem trid. Imma zbieħ, għax immur barra u rajt ħafna lob, itnabar. Itnabar. U semmejta u kullħat konta tiegħi, għax jettek. Pero, hemm tnejn. Il-ħibs bit-nabar u l-belt għall-ewwel darba tnabar biss kellhom kontra Slima, ma kellhomx banda. U ħadd gost tandi tnejn. Inti kif x'taqbel? X'naqbel fuq? Nabar banda? Jien l-idea tiegħi hija kompletament differenti. Jiena nemmen illi il-ground. Għax it-nabar sabiħ kemm lajta. Yes, imma jiena nemmen illi dak is-support jagħmluh is-supporters. Ġifieri kultant nemmen illi il-banda sabiħa meta pereżempju jkun hemm sajd mimlija u jkun hemm il-banda għaddejja. Però kultant ikun hemm is-sajd vojta u jkun hemm dil-imbirka banda, speċjalment ikun qed titlef xi wieħed b'xejn jew xi tnejn b'xejn u dil-banda dik għaddejja. Yellow Submarine fil-verità. Jien ma dan xi ammiratur kbir, biss jiena nemmen ukoll illi hija parti buż mill-kultura tagħna il-banda. U nemmen li dik tagħmilna xi ħaġa differenti għaw Malta xina ngħidlek illi fid-dinja aħna biss bil-banda. Pajjiż ieħor. Veru ma Taf kif naf? Wieħed mill-ftit. Veru? Sorry? Il-Belġium. Meta ħija kien jilaf mal-gang, jinġiri kont mortajtu. U hemm bil-banda wkoll. Qed tarasibtaw il-banda wkoll, hemmhekk bil-banet u brass band. Hemmhekk. Tifhem ġieli kulħadd għandu hija parti mill-kultura tagħna ormai. Dik biss. Jien nemmen illi jista' jkun hemm fil-futur nemmen li għandu jew tiġi mill-MFA jew mill-MPL li għandu jkun hemm naħseb jien tip ta' sound system minn żewġ naħat li jkollhom ċertu u jista' faċilment ikun bis-sound system. Taf xi rid ngħid jiġri tipo. Suppost qed jagħmlu ma anke kif jiskurjaw dik id-diska qawwija. Jiena taf x'nemmen ukoll tkun taf kemm nimmissjaw għall-banda li jien minix ħanerġa' ngħidha ċar jimmixxi wieħed xi ammiratur tagħha dill-imbirka banda ngħidlek il-verità. Però inti meta ma jkunx hemm banda tkun taf jekk hux kienet idea tajba jew le. Għax bis-saħħa tal-banda, eżatt mhux hekk, imma bis-saħħa tal-banda jiena nemmen li żżomm il-futbol high in Malta. Knowing li supporters mhux ikun hemm ma sarx ikonna 70,000 ruħ supporters taf xi ngħid. Ġieri kultant ikun hemm 100 ruħ ukoll bis-saħħa tal-banda
tagħmel atmosfera. Ġifieri dik Iva vera, imma tnabar jagħmel sabiħ ukoll. Hija tnabar biex mhux ikissru lek. wieħed, Mhux hekk? Mela, jagħmel mela, sabiħ mela. ukoll. Biex ikissru lek it-tnabar ta' widnejk Ukoll. Però Mela. ħanajdek. Xi ħaġa jien il-mara tiegħi qatt ma kienet marret tara futbol. Ħlift xi darba meta kellha 7 snin kesrat il-belt xi darba ħaduha tara l-belt. Però ma tiftakarx, ġifieri tiftakar ftit. Di dejjaqa jien ħadd it-tifel tiegħi biex jisma' l-istorbju u beda jagħmel li dans qed jieħu gost, tifhem? Però kien hemm ċertu kliem ħażin. Għal familja, għax jien it-tifel tiegħi ma dejja nix kliem ħażin mhux għajja defni xejn li, imma ikollok tifel da jekk jisma' Elle, something with Elle, da sa jgħidha. Tifhem? Irridu ma nistgħux tagħmel, il-pulizija ma nistax toqgħod iżommhom. Qed indaħħu n-nies hekk ngħidu hekk, ma mhux xogħolhom. Irridu nedukaw. Billi tajru naqra u tinkieħ u tew Santalina u San Jiena nemmen li biex teduka u San Popolju. di xi ħaġa li probabbli għadu ħadd qatt m'għamilha minn jew min-naħa tal-MFA jew mill-MPL. Jiena nemmen illi għandhom is-supporters għandhom ikunu jafu li kull darba li jgħidu ħaq jew dik jew l-oħra jew law ikunu jafu eżatti kemm għandna multi Neħluhom dak xorta jiġifieri. Mela, kull kelma li smajt baxxa, ġifieri jekk ġiet minnaħa tal-belt. Spera li mhux qed ngħid jekk qed jaħlu s-saxettajiet. Le, imma għandu jkun neħseb jiena. Bħalma aħna ngħidu kemm għandu karti sofor dak il-plejer jew kemm għandhom nemmen jien, għandhom il-pubbliku għandu jkun jaf. Il-klabb partikolari jew il-klabbs kollha. Kemm weħel multi fl-aħħar tax-xahar. Għax hekk forsi tqajjem awareness, jekk pereżempju aħna ġieli aħna ġieli weħelna jiena ngħidlek minimum aħna ġieli weħelna 7,000 euro multa. F'xahar. Mhux f'xahar, però viċin. Issa jaħsa dawk il-flus li konna b'dawk il-flus konna nħallsu semmaj nofs l-appartamenti, il-kirjiet, Bat jiena nemmen illi ek naħseb għandha tkun l-awareness illi fl-aħħar ta' kull xahar. Il-klabs ikun hemm miktub, pereżempju Valletta weħlu 2,000 euro, Ħamrun weħlu 500 u jkun hemm elenku tal-multi li ħadu biex jedukaw lis-supporters tagħhom stess. Għax jiena m'għandi ebda dubju lis-supporter any club mhux b'intenzjoni iwaħħal dawk il-multi kbar eluf. Ma jagħmilx apposta. Imma almenu jkun hemm dik l-awareness. U inti normalment hija parti tagħna x'in niftakar anke fil-marx tal-festa. Meta jibda jintrefgħu, tieħu drink u tieħu pjaċi b'dak l-istorbju l-għajat. Mingħajr ma trid aġġieli kienu jwaqfuna. Mingħajr ma trid tibda toffendi l-oħrajn. Speċjalment fejn żewġ festi f'post wieħed. Imma l-MFA u l-MPL flimkien nemmen li they're doing their best. Daw qegħdin jippruvaw jekk trektjaw lill-familji wkoll, li jekk trektjaw lit-tfal. Ovvjament it-tfal ħafna minnhom jew ftit minnhom ikunu l-futur tal-futbol Malti. Li daw importanti, eżatt, u jafu jkunu l-futur tal-futbol Malti. Issa, dik hija it-target jiena nemmen illi jekk ikun hemm awareness, nemmen illi dik hija kelma. Inti jiena nemmen li l-ground bla familji preżenti ma naħsibx illi hu. Tifhem inti awtomatikament ara kemm hemm min jiddejjaq imur waħdu u jaqpa' mal-familja d-dar. U llum l-MPL kemm sabiħ iżjed. 12 b'xejn issa meta jkunu l-under 16 ħajkunu. Yes, those are very good. Dawk idejja tajbi. Ejja ma inti il-mument li qed tittella iż-żgħażagħ u titellek imbagħad ikollok dis-sitwazzjoni ta' kliem ħażin jew kliem oxxen saħansitra, dana taħrab lek kelma mod. Dik naħseb jiena qed jagħmel riklam ħażin. Ma kienx hemm da ħankun onest, qed jagħmel riklam ħażin il-futbol Malti. Il-referi kien hemm kelma vera dejqitni. Il-bjaħ kantalina ta' hundreds. Yes. Tajjeb. Yes. Jgħidu kelma Elle u ommu. Nessugurak li dak il-klabb u minnu dawk weħlu multi, weħlu multi kbar. Li jaħassa li kiku s-supporters għalbina, għax kullħat jaf kemm huma qalbina s-supporters. Kiku biss jimmaġinaw, eżatt, kiku biss jimmaġinaw meta jagħmlu hekk kemm qed jeħel multi l-klabb tal-Belt f'dal każ,
Jien ngħidlek li darbohra ikun hemm min isikket il xulxin. Tajjeb. Ara tifhimx l-argumenti. Jalla iva, jalla jasal. Jalla li jasal il-messaġġ fuq il-Furjana Tiegħek, biss. żgur. L-ora jistgħu jieħlu multi kebbi fil-ħods. Il-belt u l-Furjana. Iva. Johan, xi fisser rebħa il-belt u telfa mal-belt bħalma ħadtu. Iva. Dik kienet parti mill-mistoqsijiet. Le, għaseda, nżid. Fadal dik kollha. Le, ma dak naqbeżir. Mela, ibda biex jiena probabli wieħed minn ftit presidenti peress li jiena kont fir-rol ta' supporter li narma l-ground li jien naf xi ħoss il-Furjanis meta jilab mal-belt u speċjalment meta nitilfu mal-belt jien naf verament xi ħoss. Jien kultant nitfixkel, kultant nitħawet jekk jien għadnix supporter jew president. Taf xirrit ngħidi? Jiena illum il-ġurnata sirt nara, pereżempju, din l-aħħar telfa li kellna u qed irid jiftakar li taħt it-tmun tiegħi. Dik kienet l-ewwel telfa f'daw l-aħħar 5 snin mal-belt. Dik kienet l-ewwel waħda. Kont insejt. Irqad billi? ħanajlek għal-fejrqat, Bus, ħanajlek għal-fejrqat. Għax jien fil-ħodu nqum u dak il-ħin ma nħuġ deċiżjonijiet, jien qomt fil-ħodu illi kull deni trid tuħdu bġid. U inti l-importanti li l-iżbalji li saru ma sarux fl-aħħar bħal maġranna propju s-sena l-oħra meta tlifna lik għal go wieħed biss, jew is-sena ta' qabel meta ġejna b'ċans u jisna speċitat, it-tim tagħna asħareċ fil-ground meta labna mal-ħam u kull ħaġa. Issa, ġuri, jiena bħala president il-tamadwari li minn hawnhekk insel minnhom li jiena aħna il-Club Bandu Administration qalbina u naħdmu fuq 24/7 għax wieħed tiftakar jien mhux waħdi, jiena aħna din 11, 12, 13 ruħ li kulħadd għandu r-rol tiegħu u kulħadd jagħmel ix-xogħol tiegħu għall-klabb. Ġifieri aħna tinsiex li aħna volontiera. Jiena l-għada fil-ħodu, ħadd mill-ħażin li kellna ħadd it-tajjeb. Inti l-importanti li aħna nafu x'kienu l-limitazzjonijiet tagħna, kien hemm min qalli għax kontu għallaki li wara 7 minuti keċċilkom wieħed. Ma jien l-argument tiegħi inti biex keċċilek wieħed senja ma kienx hemm ieħor jikkaverjah, għax li kieku kien hemm ieħor jikkaverjah, li ieħor kien jiġri ftit iżjed minnu, kien jagħmel dan il-fawl u forsi flok karta ħamra karta safra. Taf xi rid ngħid? Kien hemm min kien irrabjat għax beda jweħħel fir-referi. Ir-referi jiena għandi rispett billihom, forsi naħseb indunajt li aħna l-unika klabb li qatt le imma li qatt ma ngħidu imma jien kien hemm min qal kontra referi għax aħna kellna penalty ċar. Taf xi rid ngħid jiena? Biss fil-verità at the end of the day aħna żbaljajna mhux ir-referi jew l-belt, il-belt on the day kienu aħjar minna. U minn hawnhekk nix ngħidulhom proset, u ngħid proset ukoll għax laqas biss batlu, għax kont għadni bin-nervi, wieħed mill-bib tiegħi ta' rispett, il-President Claudio Grek, tifhem xi? Jiena mhux ovvja, imma jiena naħseb inqas daqsxejn u minn hawnhekk niskuża ruħi miegħu għax jiena normalment nibatlu proset. Ma dik il-passjoni. Ma jiena kont rajt ma nibatx proset il-belt, qed tifhem? Kont terba'. U d-darba li ċektu għat. Għandek il-ċans, Yes. Però dik il-weġa li hija verità li mal-belt aħna bħala klabb u dejxu xin ma nufdux pjaċir meta nitilfu. Dik il-verità. Taqqasu ma mieħdu għos, Le, dik ma kienu draw, Issa li xtaqt inti imdorri. Iva. Għax segwejt programmi, ma konċ imdaħħal dak iż-żmien, ma segwejt programmi. L-inti kapaċi tilqa l-sfidi għal-pressjoni minn ġewwa l-klab, minn barra. Kont kapaċi tirbaħ kampjonat, trofi mal-Furjana. Iżda l-ikbar rebħiet naħseb għamiltom kontra nies li rridu jneħħuk. F'ċertu żmien. Kien hemm żmien li rridu jneħħuk. Dana l-iktar li U l-baħtilhom xorta taqbel miegħi jew le? Ħanajlek jien mhux erbaħt jien, rebaħ il-klabb. Dik l-iktar importanti li jerbaħ il-klabb.
Iva, kien hemm ċertu nies, di l-lum il-ġurnata jien sirt bib. Stories. Daw saru ħbib miegħi u serna ħbib, da kien hemm min moġbux ċertu deċiżjoni situazzjoni. Jiena l-importanti Għal-resiljenza tiegħek. Jien l-importanti l-lum hemm laqda. Jiena John, jiena il-klabb l-iktar ħaġa importanti il-fundatur, kont fundatur fi struttura li ħloqna. L-istruttura edha hemmhekk mhux jien għamilta għal ħaddieħor, jien għamilta għalija wkoll. Ġifieri pereżempju, jiena għandi twemmin il-dressing room, jikmanda biss il-coach. Jien jekk irid nidħol niċċarġi għal-mobile, irid nitlob permess biex nidħol minn bib il-ġewwa. Issa, ovvjament, dik ħadda għamilta fuq ta' madwari u fuq baqa' taddejja fuq is-supporters li il-klabb għandu struttura. Il-klabb għandu struttura li pereżempju jekk hemm xi ħaġa sejra ħażin, hemm head tas-supporters u s-supporters m'għandhomx għalfejn joqogħdu jċemplu l-President biex jagħtu l-pariri tagħhom kif mistalabna u lem. Hemm il-head tas-supporters iċemplu lilu, kulħadd jaf minnu, u jgħaddi l-messaġġ lili biex jiġi kollox issa. Kien hemm ċertu affarijiet li ma ħadux pjaċir inti meta tuħu ċertu deċiżjonijiet Ġun u jiena ma niddejaqx noħodhom. Ma nkunx xi wieħed naf li minix ammiratur ta' ħafna nies, biss li hu żgur li jien miegħi dejjem ta' fejjat, jiena am outspoken u jien l-importanti li I'm not a backstabber. Jien fil-fatt jkunu rik xi ktib ta' hawnhekk meta qaluli għax jien għandi l-assistent producer huwa Sandro. Għalli xtaħseb nġibu l-Johan, yes, għamiltu. Ġifiri, għax nafli, inti ġenwin, titkellem ta' fejjet. Dejjem ta' fejjet, kif għatlek fil-bidu tal-program, jena disciplinat u jien l-għolu qabel kollox ir-rispett. Tifhem? Issa mbagħad jien għandi problema wkoll żgħira li jekk jiena natik ħafna rispett. Mbagħad lura ma tijulix. You know what I mean? Jien ma naħfirx, mbagħad jien rrid nieħu deċiżjoni. Kristu jaħfer, jien ma naħfirx. Ija, ma jien l-importanti li kulħadd irid jifhem, mhux għal Forjana biss, kull klabb irid jifhem. Il-President qiegħed hemm għal kulħadd. Però hu minnu l-President, il-President fuq u dejjem hemm il-klabb. U jien għandi responsabilità mhux ta' individwu, jien għandi responsabilità ta' klabb sħiħ. Ta' storja. Eżatti. So jien kultant tajt imma Johan għalfejn, imma Johan imma. Ma setax għala għajnej. Le, jien inħobb għax inkella l-moment li nagħlaq għajnejja naħa. U mbagħad jaf jattakkani ħadd ieħor. Da bħalma So hemm Ministru kap ta' oppożizzjoni whatever. Biex jieħu deċiżjonijiet mhix faċli. Eżatt, imma jien qed nipprova dak biex niftehmu dak li hu tajjeb għalik u tajjeb għalija, dak li hu ħażin għalik u ħażin għalija. Issa l-oħra bla dubju mhux se noqogħdu nitkellmu dwar x'ġara sa l-oħra diskussjoni sħaħ saru f'kull programm li kien hawn. Jien niftakar anka kont Scotland mal-Awċin, għamlu tal-Island Games, għamilna ġim hemmhekk, u kont kellimna tal-futbol mal-GFA. U kulħadd l-istess kelma li mhumiex Furjani jiġidaw. Madu, Furjana kellhom jieħduha. Huma kienu imma sa dik mhux fuq hekk. Minn dakinhar inti neħħejt żarmajt it-tim. Id-deċiżjoni tiegħek kienet? Id-deċiżjoni dejjem tal-administration jiena. Ovvjament jiena noħroġ bil-proposta. Farfar. Li ma farfar xejn. Jien noħroġ bi proposta. Jien il-plejers li kellna il-barranin biex niftehmu iżjed mill-barranin, jien ma kontx imdejjaq minnhom. Biss daw fit 3 snin il-verità hi fallejna 2 kampjonati. Diki, dejjem konna just viċin. Issa, inti dejjem fil-ħajja li kieku toqgħod tikbi fuq il-bieraħ ma tasal imkien. Inti trid terġa' tqum u titerġa' taqbad tibni tim. U t-tim kellu jinbena buċuħ ġodda b'dem ġdid. Biss il-pedamenti hemm xorta ħallejnihom, il-Maltin hemm ħallejnihom aħna. U ħdimna bil-barranin. U l-coach iżammejt il-Jean Paul biex ikun hemm kontinwità u ġi coach barrani Portugiż. Da minn fejn ġibtu? Tkeċċa mill-ewwel da. Min? Ma tkeċċix. Le, mal-belt. Ġimur il-karta ħamra, ma labx logħba. Ejfa, dak naħseb jien ukoll
kien irrabjat, taf kif ġiet il-logħba. Lejna li Naħseb illi għatkaċċija tal-plejer tal-axħar ma kellix issir. ma Għas-simulation fl-axħar sekonda. ħanajlek. Għas kien jaf Ifhimni. li għandu jkaċċieħ. Eżatt, imma dak li ġara ħalli ma naqbżux mbagħad kien kien moħħu ieħor, fil-coach. nesa li kien laħaq taħ karta safra. saċċenza. Iva, le, ma għandek raġun, jiena jekk ħanoqogħdu sejrin hekk, il-referi dak il-ħin ħadik id-deċiżjoni, jiena nemmen li kieku dik id-deċiżjoni ħada mod ieħor at the end of the day, nemmen illi xorta kien ħajerbaħ, xorta kien ħajerbaħ l-aħjar tim. U aħna jien irrid nammetti ħartet soul illi il-belt kienu ħjar mill-Furjana dakinhar. U nifqu hemm. Inut li waħlu f'dak, u għahlu għax il-coach keċċa, u għax keċċa dak, jiena nemmen ma serqu xejn. Dasik, senzon. Il-coach minn fejn ġibtu? Il-coach ġibnieh mill-Portugal. Inti sibtu? Le, jiena kif għatlek għandna struttura, għandi persuna li tuħu ħsieb lit-technical staff, mit-technical staff jiġu maħturin tlieta minn nies, l-ewwel ifittxuh daw it-tlieta minn nies, u mbagħad iwaresquh dan il-persuna li hemm li huwa konċidentalment li huwa s-segretarju u l-avukat tal-klabb, Jacques Grima, jitkellem miegħi u jgħid li pereżempju dal-coach x'inhuma il-plus tiegħu u l-minus tiegħu, nitilqu ngħidu iva pera paga u niftehmu kollox, nitlaq kumitat, ngħaddija kumitat, jekk tgħaddi l-għada nħabruh. Happy bli You know what I happy mean? bli. Palissa u hija sistema ġdida li qed jilgħab u qed irid jiftakar li aħna snin ta' qabel pereżempju konna mdorrin nilabu 3-5-2 u set nilabu 4-3-3. So, wieħed irid jitih ċans il dan il-coach għandu dijat tajbin, midu ntuħ ċans jifjurixxi ftit ieħor u jsir jaf it-tim. Għandi informazzjoni li Floriana palissa qed tonfqu €1,500,000. Skont l-audit ta'kom tas-sena 2024 li sar minn Core Audit and Assurance Limited. Taħseb dan infiq jibqa' sostenibbli 5 snin oħra? Tajjeb ngħid li intkom qed tiddikjaraw li għamiltu profitt ta' 147,000? Kemm għat li għamilna? Għamiltu qlieħ profitt ta' €147,000. U infaqtu €1,500,000. 204 skont l-audit. Għandi 25. Ma nafx jiena nasab għandek nasab illi l-audit sħaw għattom ma xita xi klabb ieħor għax tafal fejn. Għaddewhom li. Għax naf imma nasab minn għaddihom lok nasab li qabad biżbal ta' klabb ieħor għax l-infiq tal-klabb ma kienx 1 to 5,000 euro. Le, mhux 1 to 5, l-infiq 1.5 million. Hija mek tagħmlu division by 12 jiġu 1 to 5,000 fix-xahar. Issa jien 1 to 5,000 fix-xahar ma kenniex is-sena l-oħra, qatt konna viċin. Ġifieri ftit iktar minn nofsu, ftit iktar minn nofs dak, ġifieri ma jistax ikun. Tifhem? Mela. Le, biex ngħidlek issa kif trid darba reġa' stedinni u meta tkun se tsaqsini dik il-mistoqsija għajdli. Ġib li l-audits miegħek u nġibhom nġib l-audits miegħek. Però dak għandek żball, jien nafta minnu dik iċ-ċifra tagħni nefaq dawk il-flus. Tifhem? Biss Ma teħidix għax. Hawa da, le, żgur le, ma tarax, bekk għamil division by 12 jiena ta'. Issa, sarattant, intom, hemm żgur xi kwistjoni dwar il-ground. Il-ground tagħkom. Illum il-ġurnata sar tagħna minn xi minn 6 weeks ago, illum ġibna t-titlu tal-klabb. Intom tużaw għal-parking. Ma jien ma nħoss li hawnhekk għandi nirrispondik fuq dik. Le, mhux qed ngħid. Għax aħna qegħdin nitkellmu fuq futbol, mhux hekk? Ej, mhux futbol dak. Jekk tistaqsini tgħidli x'għandek f'moħħu għatlek jien għandi f'moħħi x-xewqa tiegħi u tal-ħafna Furjaniżi, tal-Furjana kollha. Aħna nixtiequ ikollna stadium, aħna nixtiequ jkollna stadium 4,000 ruħ, qegħdin nippruvaw naġlu daqsxejn il-proċess biex naslu, tifhem? Biex fl-axħar ngħaddi minn hemmhekk jien u naħseb jien ara kemm hawn iżjed jixtuqha kif indawru rasna naraw stadium state of the art illi mhux il-Furjana biss tkun kuntenta bih imma jkun kuntent bih il-poplu Malti u Awċi. Aħna niftakru li dal-istadium mhux se jgawdu minnu biss il-Furjaniżi imma se jgawdu minnu il-poplu Malti u Awċi. Tisir foftet lill-belt? Sorry? Tisir foftet lill-belt? Il-belt anzi qed nagħmilhom posthom għax jekk aħna namlu da l-Imbirek Stadium kalla jrid,
jista' jsir hemmhekk ukoll għax se jkun xewqa tiegħi hija li jkun hemm il-fejruħ faċċata u il-fejruħ naħa. Kunu taħt stent, il-belt jitilgħu min-naħa tal-education, li jistgħu jitilgħu bil-mixi, u l-Furjana jistgħu jmorru bil-mixi ukoll din in-naħa. Jitlef jomini min 4 xorta jerġgħu jinżlu l-emmisfel lej u l-education u l-Furjana tmur lura lej il-Furjana. U allura jekk kan għamel pjaċir anka l-pulizija, ġifri il-bot se nkunu minn xulxin. Jien niftakar li it-tfal, il-nesris, niftakar konna nitkellmu, konti għadni ħafna żgħar, kulħadd jgħid jekk inti parti minn nesi tal-Furjana qiegħed fin-nesi tal-elit. Eżatt. Jekk jien. Għadkom l-istess. Issa maqtuħ nara, ħansaqsirek bis-serjetà. Ħanajlek. Għadek hekk il-Furjana b'nesi qawwija, hemm nesi kibru oħrajn, Yes, jiena nemmen li hemm ħafna nersi li żoħra li kibru. Di waħda mill-punti U intom naqqastum it-tfal. qed nipprova naġġel il-proċess għax jiena nippreferi jkolli ground mill-karozza. Ifhimni, għalhekk rid ngħidlina it's not worth it. Aħjar ikollok stadium, għax aħna kieku taf in-nursery kemm qed jonfu eluf fix-xahar biex jikri grounds minn x'imkien ieħor, inkluż anke aħna il-kbar. Iva, illum il-ġurnata, ifhimni, il-klabb għandu mal-ewwel team, ġifieri biex niftehmu mal-iskwadra ma' 22 li huma frott tan-nursery. Il-klabb għandu 5 li huma frott tan-nursery. Ħalli wieħed jiftakar li l-Furjana għandha t-twemmin tagħha u jingħattu kemm il-darba li jiena nemmen li inti għandek tibni fuq il-Maltin. Jien li nista' ikolli 8 Maltin flok 4 jew 5 fl-ewwel 11 nippreferi. Taf xi rid ngħid jiena issa, però iċ-ċirkostanza ġiet kif ġiet, illum hemm ħafna competition kbira. U allura Iva nemmen li n-nursery tal-Furjana sabet din il-competition għax qabel, nkunu fair, qabel kienet tkun waħda mill-ikbar. Jiena ara kemm ħarġu players minn ġon nursery tal-Furjana ġieli noqogħdu sejrin. Il-ġurnata għandha competition. Il-fatt tal-MPL u kif kien qabel mingħajr MPL, il-kampjonat. Taħseb li tejjeb il-livell tal-futbol Malti? Morna l-aħjar? Issa mhux se ngħidlek kif kien is-sistema tal-lig. Għax inti batejt minnu. Issa l-oħra. Xorta kont taqbel miegħu. Inti labt dik il-logħba. Kulħadd telaq flimkien. Sajt il-baħt minna u sajt lieb għal ma narbax. Seta' jkun illi li kieku bqajna blik normali. Seta' jkun illi xorta li kienu jarmaw qabel u kienu jaqbżuna qabel. U konna nammettu li ma ħadniex il-lig qabel. Tax li ngħid dik tal-format nħalluha. Jiena nemmen illi logħba tiġi logħba. Taħseb għall-aħjar? Morna għall-aħjar? Mela jien inqbad eżatt meta konna fit-tranzizzjoni, konna laqas ġiet iffurmata l-MPL u kien ġifieri labt kampjonat taħt kif kien qabel. Jiena nemmen illi bis-saħħa li hemm ċertu deċiżjonijiet għax għadhom mhux kollha tal-MPL id-deċiżjonijiet, bis-saħħa li hemm ċertu deċiżjonijiet jittieħdu above on table, ġifieri skont il-maġġoranza jekk klabb ikun hemm jekk hemm intnax u hemm maġġoranza tittieħed dik id-deċiżjoni. Jiena nemmen illi iva l-futbol Malti kiber, kompla jolli l-livell b'tali mod li huma fatti illi llum jekk inti tmur tara it-12 il-tim tal-Premier, jien ngħidlek illi ħadd madu Materazzo kienu jgħidu t-Taljani, ħadd minnhom madu għalija jien anzi hawn nieħu l-opportunità wkoll li ngħid proset lill-klabs kollha, speċjalment ovvjament il-presidenti u l-administration, illi daw ramaw technical staff, għax inti l-ewwel ma tibda bit-technical staff biss fiżika kompluti kollha u juri fil-logħob, jiġifieri Kull ħadd indaqs. Gżira ħamrun, gżira imma di saret il-norma, ġifieri dan ilu dal-aħħar 3 years. Naxxar. Yes, da ilu dal-aħħar. Tarxin, ħazzabbar. Marsa xlok. Mela xin. Ġifieri ejja nkunu fair. Ġifieri din
huma fatti, Issa ħafna ħadu- ħasbu l-ewwel wieħed, ta' kellna Iva. fuq. Ħafna ħasbu u da min issa jmur jarru biex tiġi mal-ewwel sitta u mal-aħħar sitta da xejn. Nara biss taħħallu Ma biet. tarax, ma tarax, Mhux hekk, eh? ma tarax, Mhux hekk. Blajt il-sini bi għajn. ma tarax. L-ewwel wieħed. Jiena taf u kol il-futbol inserta anka b'dan il-format li naf li kienem u għatem xi kritika fih u veru. Pero il-verità hi illi il-format kif ġi kull punt jott. U l-lum ma tistax tuħu ċans u tuħodha easy, jekk tista' ġibu dan il-punt tiġibu għax jiddispjaċik fl-aħħar tal-kampjonat. Kulħadd jiftakar. Taqbel ma' video support li se jagħmlu minn Novembru? Mela, jien għatta diġa, jien min xifen Tal-var? tal-var, il-verita, għax jien nemmen illi ħatislow jazziet il-loba Maltija, nemmen. Minn titni għandek ċans tipro. Yes, jiena l-importanti, as long as di nibdew bija, ovvjament tissapportja kull inizjattiva tissapportja di jew hekk nixtieq ngħid proset l-MFA, di l-MFA peress li huma jieħdu ħsieb ir-referi. Proset hekk għandu jkun. Jekk ma tippruvax, ma tafx jekkux tajba jew le, ġieri inutli taqbad tikkritika qabel ma tipprova. Biss jien nitlob illi meta ħatidħol u irid ikun hemm ċertu regoli u restrictions illi mhux iktar nibdew nsibu skużi biha kull darba di li rridu mmorru għaliha. Biex intelfu l-ħin. Għax inkella ħan nispiċċaw biex titlef il-ħin. biex nitilfu l-ħin. Taf xi rid ngħid u nerġgħu Jiena naħseb nitilfu il-momentum screen kbir tal-futbol. trid, Screen kbir trid għax kullum kien jar biex tarġa' tara. Min ikun hemm? in-nies. Għalliħa l-issa dal-screen. Meċku kien hemm screen kbir, il-refer kien jinduna li kellna penalti aħna mal-bilt, Għajja li l-issa ħallih dal-screen boots. Kont tisselli kieku fil-ħodu kontejtu hello Claudio. Qed nitkellmu fuq l-MFA. Għax batunna hawnhekk li issa ġejja l-logħba Malta, Olanda. U l-MFA ħarġu prezzijiet, zaħira u biex naraħ, ma som naraħ naħadni ta' per esempio, Wessi ħajkun 100 euro. Il-Under 12, 50 euro biex tidħol tara Malta Olanda. Over 60, 50 u koll, jina 50 gig, wara neħed. Imbat għandek Millennium D, 75 euro, nisa all-in ħafna, 37 euro, ħafna qed igegru. Vera li l-Malti meta jmorru jaraw il-futbol barra jħallsu ħafna iżjed minn hekk, però qed tara logħba fuq livell kbir ħadd mur darba. U però qabel nibda nikkritika fil-fatt ċempilt il-Bjorn, però kien hija busy għalli ħajċempil li lura li darbohra jew nirrekordjah jew ikolli ħajjgħid li għaliex saru dak il-prezzijiet għax mhix fair. Tikkritika tfaqqa meta bjom mhux jietaw, ma jwieġibx. Allora nistenna li jwieġeb. Però dawn ma prezzijiet li qed igergru ħafna nies bħalma gergru wkoll kitbit li waħda li minna hija qiegħda. Ħarbit li ta' il-eħedin. Qegħdin familja di mara, familja ta' tlieta. Ir-raġel u tifel per over 16. Biex nidħlu li tinħallas 30 euro fil-ġimgħa. Għax 10 euro. Biex nattendu logħba kull weekend, biex nimmorru kull weekend naraw it-tim tagħna, tiġini maddi jew 100 euro fix-xahar. Da barra. Tixtri popcorn, tixtri birra jew xorb. Qed jgħidu qed tiġihom mal-100-200 kważi. Hija qibsa wkoll. Issa ħalija li l-MPL għednija fil-bidu, l-under 12 għedin bxejn, jitħlu ma l-adult, u issa fit-top 6 u bottom 6 under 16 sa jkunu hekk. Plus tista jekk tixtri il-season ticket tiġi kirħas. Naħseb jien. Pero gergru, l-familji gergru, minn ma jifraħx gergru. Gergru, xena naħseb illi il-tickets biex tmur tara l-tim tijak
bħala klab, ma nasibx li huma tickets Dik il-bit. meta inti tqis il-tfal b'xej. Taf xi ngħid jien ma nafx minix f'but ħadd, tifhem? Jien niftakar kont qiegħed fl-MPA jien jattendi xi ħadd ieħor għalija, però dak iż-żmien jiena meta ddeċidejna biex nagħmlu hekk kont parti minna l-idea tiegħi kienet pereżempju illi iħallsu l-kbar u tfal kollha b'xej, m'hemmx ġifieri dik kienet l-idea tiegħi jien li jħallsu l-adulti u tfal kollha b'xej. Għax inti biex titfal tipprova il-futur. biex inti taqqat il-familji, tifhem? X'awtomatikament jekk ikun hemm maġġoranza ta' tfal u maġġoranza ta' familji, awtomatikament imbagħad dak li konna din nitkellmu qabel, dawk ħadd tiskoraġġihom milli jitkellmu ħażin il dawk li bdew tifhem jekk ikun hemm maġġoranza inti li qed jiġri. Taf xirna? Iżda fuq tal-MFA jien naħseb li din hija xi ħaġa li tistaqsija l-uffiċjali l-high officials tal-MFA biss wieħed irid jiftakar daw ħarġu b'din l-idea, ħarġu b'din id-deċiżjoni biex ħarġu b'din id-deċiżjoni sinjal li studjawha, taf xi ngħid jien. Issa, Lejn naħseb aħna qed tifittxu l-flus Yes. iktar minn l-ewwel. Yes, imma issa ħanaraw, ma issa ħanaraw. L-istadium kif ħajkun, għax jekk li jista' jkun l-istadium ħajkun mem liġun, ifimni. Kellhom Ekku raġun. vertit. Għax at the end of the Ekku, day, ekku. dak ħajgawdi, jekk ħajkun hekk, dak ħajgawdi l-futbol Malti. Għax l-MFA ħaterġa' tqassam il-profitt lil clubs kollha tal-Premier, tal-First, palma dejjem palma tagħmel. Taf xi rid ngħid jiena? Minu jaqlaħħa ftit mhux ħażin. Jew inkella jkun fil-business. Din darba f'sentejn. Tajjeb, tgħid isma' Murċina il-mara jekk tkun tinteressa. Tiġi 500 euro dil-logħba. All right. Ejja. Meta jmorru barra vera jħarsu ħafna iżjed minn hekk, taħ ġifieri. Imma hemmhekk tkun imsiefer. Taf xi- Jiena ngħid, jiena x'naħseb Imma jien. minn ma jistax. Jiena x'naħseb Iweġġa jien. jgħid, jien dejjem Għandek- mort narhom ma' Ġorġa ma' San Marino. Alla ma nistax qabel kien jagħmel biex minn ġew mifsud, naħseb tiftakar. Kienu jagħmlu package Yes. tal-lobit kollha. Naf, imma nistan kelmek fuq Eh, di mela, tal-Olanda, mela. x'naf li kien hemm ħafna kritika fuq u għemnuni għas kelli ma tkellimt ma' Bjorn, ma tkellimt ma' ħadd mill-high officials. Imma dan jista' jkun li pereżempju qed nitkellmu li ġejjin jew għandhom xi 3-4-5,000 supporter Olandiż ġej. Jkun hawn żgur. Iva, ma jista' Fil-fatt, jkun. hemm Ejja, miċċiet minnhom ejja, magħluqin mela, diġà. le, le, Mela, naqblu li jista' jkun hekk u fil-fatt Sa jkun hekk, mela, żgur. allura jista' jkun li da propja mhux daw il-prezzijiet mhumiex ħabba l-Maltin li qed jagħmluha. Jista' jkun qed jagħmluha supporters barranin li ħajħallu l-flus hawn Malta. Tajjeb, Jista' jkun li forsi issa jien naf iqasmu 1000 biljet lil-Maltin. Taf xi rid ngħid jiena ġifieri ma tistax issir ma tistax tajt. Għandhom se jagħtu nofs prezz il-tal-ultras, il-tas-South End Core. Tifhem Għax għalli bjorni. hemm raġuni. Jien nissikurakom jien. Illi raġuni hemm wara jadi. U wieħed irid itih ċans, wara nkunu nafu x'kienet ir-raġuni, ma Malta żgħira, wieħed jgħid il-liħor, ġifieri hemm aħna, ġifieri. Issa allura x'tippretendi? kommenta. Jekk inti normalment l-Olandiżi iħallsu bil-100 euro, bil-50 euro, normalment. Xi jagħmel ġifieri jagħmilhom bil-5 euro jew bit-10 euro l-arkla, jekk għandu ċans nieħdu. Nieħdu. Tifhem? Nieħdu, Dan għal mija. niftakru l-MFA ara kemtejn l-nurseries tal-futbol Malti. Jiena nemmen ejja ħanatu ċans. Issa, at the end of the day, xorta saqsu lilu biex jgħat nirrapprezenta. Pero, L-Albjorn, l-Albet jew l-ħadd. ġobni il-fatt kemm inti pożittiv Iva, f'kollox. dejjem. Anka f'dak li ma forsi ma ġo qalbek tgħid imma setu naqra, imma xorta tkun pożittiv. Għax jista' Għax il-futbol Malti tħobbu. Nis bħalek, presidenti bħalek, ġid kbir jagħmlu l-futbol Malti, ma nafx x'tieħdu minnu il-passjoni. kif Passjoni qed tiegħu. jgħid, Iva, passjoni dak kollox. biss. Imma u kollek kollox. nafhom jien, anka fi żmien Joe Carbona kien, fi Dak żmien Robert Arrigo. Robert Arrigo niftakar kontejn qiegħed fil-Parlament, whatever, xtieħu. Għalli għax jien nibżam il-baħar. Għalli kulħadd jixtri xi bowt kbira ta' €1,000,000 minnu bħalu fil-business. Għalli ma nibża, għalli ħajja €1,000,000 jerfawni għax għandna l-Arrigo, aħna li duħalli għafillu ieħor. Ġifieri, hekk kien jgħidli.
Ukoll, dak kien żmien li kont nkun magħhom kważi dejjem. Yes, Rrid tinsaqsik xi ħaġa, għandek viċi president, yes. qed niktib eżatt, Xażuga Znavi. Madux, sena l-oħra kien. Fejn għala dak? Le, dak. Indjan x'inhu? Ghaznavi Ilu naħseb. jiex Malta ħafna, Iva. Aha. Ilu jiex Malta ħafna. Ovvjament, biex xogħol li għandu ma setax ikompli mal-klabb, biss offrinna s-servizz tiegħu tal-uffiċċju kollu tiegħu. Illum u għalhekk għatlek għamilna struttura u jiġi l-head of the legal office tal-klabb. U l-head, ġviri jenna. Jekk per eżempju kolli situazzjoni li per eżempju maħni ġedin naqblu administrativament jew xi ħaġa, aħna b'rispett l-għanna u ħabib Professjonali u fuq hekk. professjonali fuq hekk u hekk, aħna nħallu fidej xeżu, jidħol fija u jgħidli per eżempju mhux l-ewwel darba, idur fuq jgħidli jo, hawnhekk għandek żball. Fimċini? Bħalma kelli tal-miljun u nofs kien jgħid. Kif? Bħalma kien jgħid li tal-miljun u nofs. Le, forse ma jkunx inti jisfuq. Jena li naf eżatti kollox fuq ponozzu bajja, l-klab naf li iċ-ċifra li semmejt miex Mhux tagħna. Tifhem anzi aħna wis probabbli minn 12 tim ngħidlek li aħna niġu 6-7 post bħala pagi kemm qed inżommuhom, kemm qed noqogħdu attenti. X'inhu l-ogħla l-pagi jew fejn joqogħdu? Għax illum. Ngħidlek illum Fejn fejn joqogħdu joqogħdu jibsa mens. jekk ikollok 14 il-barrani u jridu joqogħdu f'14 l-appartament differenti, Kollhom għandek familji. average 1000 euro kull wieħed, 14,000 euro fix-xahar. Dawk wieħedhom. Dak wieħedhom. Taħsbux illi jien għalhekk kont wieħed minn dawk kontra illi niftħu s-suq għal barranin li mind you. Is-suq qatt ma seta' jeqpa' magħluq, speċjalment għall-Ewropa, għax inti ma tistax talaq is-suq għal Maltin meta l-liġi Ewropea tajt illi hemm freedom of movement, taf xi rid ngħid jien. Biss, u jiena nemmen li għadxi darba teridu naslu illi mhux ikun hemm pereżempju 3 Maltin bil-forsi li ikollok. Taf xi rid ngħid, ħajjin fetaħ dak, jiena nemmen illi. Barra minn Malta, l-Italja, Ingilterra. L-Italja darba minnu qed nara l-Milan. Għaswieħed ma jem tal. Yes, mhux hekk passer fl-Ingilterra. Semmejt Bir-rispett waħda. kollu jiena ifhimni waħda bekk jekk taqbad l-Italja u taqbad l-Ingliżi, bekk fin-nazzjonal Batu. they are struggling in my opinion. Imma dik hija Għalkemm inti għandek il-Malti, jekk iġġib barrani ta' ċertu livell, ħajola l-livell tiegħu wkoll, eh? Eżatt, imma li tispiċċa. Saħħa, ġiri, speed. Jiena ma nafx jiena u ħafna jemnu lil Maltin. Aw ħafna jemnu li t-tfal il-Maltin għandhom jibatuhom barra biex iġarrabu l-esperjenza. Jien nemmen li we are missing the point. Jiena nemmen li l-ewwel ma jridu jibatu barra huma l-coaches. Daw li għadhom jibdew l-assistant coaches, il-coaches li ħajprovaw jaslu, dawk għandhom imorru barra, għandhom ikunu ma' klabs professjonali għaliex le, jew ikunu mħallsin bi prezz tajjeb li jkunu għedin hemm li jformaw parti mid-dressing rooms ta' ċertu klabs. Ħalli minn hemmhekk daw jitalmu biżżejjed, ħalli meta jkollok it-tfal tilajn qed jgħalmuhom daw it-tip ta' coaches li għandhom sena sentej esperjenza jitrenjaw barra. U mbagħad dawk it-tfal li ħajitilgħu minn taħtom nimbuttom biex nibathom barra biex jilagħbu barra taf xi rid ngħid jien. Inutu jkollok plejer illi battu barra mbagħad meta ġie lura ma jsibx coach. Taf xi rid ngħid jiena? Tara għadda ġejn ta' però qabel nixtieq l-aħħar mistoqsija. Fej tara l-Furjana sa 5 snin oħra. Furjana mhux bħala post, klab. Bħala klabb. Furjana jew Florjana? Floriana FC. Propja Floriana, veru. Kien jgħid Mela, Dione Borġ. jiena nixtieq. Il-Floriana, ma bil-Malti nispiċċaw ngħidu Floriana. Sa 5 snin nixtieq illi nara bil-Malti ma nafx kif ngħid eżatt mhux għax ma nafx. Ejda bl-Ingliż. Self-sustained, dik hija x-xewqa tiegħi, illi m'għandhom bżonn lili, narani għadni fil-klabb jiena sa 5 snin ora, anke jekk ma nkunx president,
kun fil-ġem ta' ma nkun għadni attiv sew. U nixtieq għax naħseb illi din hija mhux is-salvazzjoni tal-klabb biss imma tal-klabbs kollha, nixtieq nara il-commercialization li jiġi attwat, speċjalment illi għalina d-dream tagħna mhux illi konna biex niftehmu li żjed restorant jew whatever, aħna dream tal-Furjaniżi li konna stadium state of the art. Di hemmhekk nixtieq nara l-Furjana sa 5 snin wara, John. Professor, thank you, Johan, vera ħadd Thank you gost lilek, titkellem. anka jien. Għasnaf kif għadda l-ħin. Thank you. Vera ħadd gost, ġenwin, Thank u nisbħalek jagħmlu ġid lill-futbol Thank you Malti ħafna. kollu. Thank you. Forza Floriana, irrid niġi narakom issa wkoll hemmhekk u nilbes l-aħdar għalik. Ara xatt. Għalek, Saw barra mela, taf xaw. Jgħidu jridu. Għaw erba bil-belt. Proset, John. Dak il-podcast, grazzi tal-segvejtuna, nisper qed tieħdu gost, qed nidħlu fil-fond u biex naraw il-ġid qed isir u nies li għamlu ġid għall-futbol Malti. Però intom ejjew il-ground, araw. Ħadd